Il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hyzler iddikjara li mhux ċert li Rosianne Cutajar ħadet flus f'Senserija dwar xiri ta' proprjetà fl-Imdina minn Yorgen Fenech. Waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika, Hyzler kien mistoqsi dwar ir-rapport li għamel fuq il-każ. Mistoqsi mill-web tal-Gvern Glenn Bedingfield, Hyzler tkellem fuq il-probabiltà u mhux ċertezza. Illum użajt il-kelma probabbli li ħadithom. Ġifieri jista' jkollu ma ħadithomx. M'intix ċert. Ħanejlek. Jiena qatt ma nista' nkun ċert sakemm ma jkunx hemm ammissjoni taf kif ammissjoni. Fil-laqgħa ta' tnejn filgħaxija Hyzler qal ukoll li ma tkellimx ma' kull persuna li kien involut f'dan il-każ. Jiena mhux neċessarjament inkun kellimt il-kull min huwa direttament jew indirettament involut fil-każ. Dwar ir-rapport ta' Hyzler fuq Rosianne Cutajar kien hemm qbil anke min-naħa tal-Gvern li jiġi ppubblikat fl-intir tiegħu. Fil-fatt in-naħa tal-Gvern qatt ma sabet diffikultà li dan ir-rapport jiġi ppubblikat b'mod sħiħ.